Fl-aħħar 7 ġimgħat ir-reġistru tal-qatt esperjenza tnaqqis kbir hekk kif madwar 400 persuna sabu impjieg. Dan ifisser li fl-eqqel tal-pandemija globali meta bosta bassru li kienet se twassal għal 20,000 ta' persuni qiegħda f'pajjiżna, in-numru ta' persuni rreġistraw għax-xogħol f'Malta kompla jonqos. Fil-fatt fl-eqqel tal-pandemija in-numru ta' nies qiegħda kien ftit iktar minn 4,400. Dan niżel għal madwar 4,000 persuna sa tmiem ta' Lulju. Apparti minn hekk għal ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna Malta saret il-pajjiż bl-inqas ta' qatt fiż-żona euro. F'pajjiżi oħra l-qatt qed jilħaq livelli daqs dawk ta' snin 30, imma pajjiżna qed jirreġistra tnaqqis tajjeb fir-reġistru tal-qatt. F'Ġunju li għadda il-qatt fiż-żona euro kien medja ta' 7.8% u f'pajjiżna kellna l-inqas rata dik ta' 4.2%. F'Għawdex it-tnaqqis kien 3 darbiet aktar u laħaq l-10% li jirrifletti l-fatt li t-turiżmu domestiku lejn il-Gżira Ewċija irpilja. Kif bassru esperti internazzjonali fosthom l-ekonomisti tal-Kummissjoni Ewropea u dawk tal-Fond Monetarju Internazzjonali, l-ekonomija Maltija kienet l-ewwel waħda li bdiet tirpilja.